Sospensjoni li xukjat lil bosta li jafu lil Viktor Vella, editur tal-gazzetti It-Torċa u l-Orizzont. Viktor Vella li ilu jaħdem mal-gazzetti tal-General Workers Union għal dawn l-aħħar 27 sena ġie sospiż mill-Union Print, kumpanija tal-istess General Workers Union. Fl-aħħar sigħat is-sit ta' Newsbook irrapporta li Vella ġie sospiż minħabba artiklu li ma kienx jirrifletti il-pożizzjoni tal-Partit Laburista. L-istess sit jgħid li l-General Workers Union mistennija twaqqaf board biex iqis x'se jkun id-destin ta' Vella wara din is-sospensjoni. U mifhum li Mart Vella telet post fuq Facebook nhar il-ħamis wara li tħabbret id-data ta' żjara tal-Papa, fejn qalet li fi żjara tiegħu il-kap tal-Knisja Kattolika għandu jitkellem dwar kif qed inħallu l-persuni jerqu f'nofs ta' baħar, dwar l-abort u dwar il-pagi mhux xierqa għal ħaddiema u kummentat kif min jazzarda jiftaħ ħalqu jispiċċa jaqlaħħa. Issa jidher li kienet l-istess union li qalqet ħalq l-editur tagħha stess b'din il-mossa. Sa issa ma kien hemm l-ebda kummenti minn uffiċjali tal-union dwar din is-sospensjoni. Persuni mill-qasam tal-ġurnaliżmu li ilhom snin jafu lil Viktor Vella iddeskrivewh bħala ġurnalist professjonali, dedikat u onest li jemmen u jikteb ħafna dwar il-kawża tal-immigrazzjoni u r-refuġjati u li dak li jemmen fih wettqu tul is-snin. L-istess persuni qalu li Vella ilu jiġi meddet minħabba l-kitbiet tiegħu u sostnew li mhux aċċettabbli li issa kien sospiż mix-xogħol mill-General Workers Union, l-istess union li suppost taqbes għal ħaddiema.